Mindu fetaħ il-bibin tiegħu f'April li għadda, iċ-Ċentru ta' Eċċellenza tal-Podjatrija f'Birkirkara ta' servizz lil aktar minn 40,000 persuna. Dan iċ-ċentru speċjalizzat jiġbor taħt saqaf wieħed is-servizzi kollha li għandhom x'jaqsmu mal-kura tas-saqajn. Fost oħrajn hemm klinika tal-biomekanika speċjalizzata fejn isiru eżaminazzjonijiet dettaljati tal-mixi u taċ-ċirkulazzjoni arterjali tas-sieq, tingħata kura l-problemi kkawżati minn kundizzjonijiet rematoloġiċi jew minħabba diabete u jsir il-qluħ ta' dwiefer problematiċi. Il-kap eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Kura tas-Saħħa Primarja, Rosanne Camilleri, spjegat kif dan iċ-ċentru għandu wkoll klinika speċjalizzata għat-tfal sa taħt is-16-il sena. Meta inti taqbad xi ħaġa fil-bidu tagħha, il-possibilità li tirranġa hija ferm ikbar milli meta l-oġġett ikun daħal il-ġewwa, mhux ma jitranġax, imma l-ewwel jieħu iktar fit-tul. U jekk inti tagħmel ċertu ħsara, forsi tkun iktar diffiċli biex tirranġa u jkollok uġieħijiet oħra ġo postijiet oħra fl-għadam, ġifieri għax inti qed titfa' saqajk ħażin jew inti m'għandekx il-mixja bbilanċjata, ġifieri dawn huma kollha. Jekk inti taqbad it-tfal minn meta jkunu żgħar, il-problema ħad tonqos. Dan iċ-ċentru sar b'investiment ta' kważi €250,000 mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali, l-NDSF. Bħala parti mill-kriterji biex jingħataw flus minn dan il-fond, hemm li jsir stħarriġ regolari biex ikun magħruf jekk l-iskop soċjali tal-proġett u x'jintlaħaq. Dan sar fl-ewwel 6 xhur tal-operat taċ-ċentru u jirriżulta li l-maġġoranza tan-nies u impjegati li ħadu jew taw is-servizz jinsabu sodisfatti. Kważi 90% ta' sodisfazzjon mingħand il-klijenti li qegħdin jiġu ġo Birkirkara u wkoll l-istess komparat mal-istaff għax inti barra li jkollok lill klijenti li jieħdu li jkunu qegħdin sodisfatti li qegħdin jiġu hemmhekk u l-ambjent ikun tali, l-istaff irid ikun ukoll f'ambjent li jkun tal-livell tal-professjoni li qed joffru, ġifieri għandek staff kuntent, servizz aħjar u allura l-pazjent se jħossu u se jieħu servizz iktar komplet u jħossu iktar kif tajt ikkurat.